Il-pjan huwa li skola sajf tiftaħ fl-ewwel ta' Lulju illi ġej. Dan ikkonfermah il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici waqt konferenza tal-aħbarijiet. Aħna diġà ħabbarna meta ħabbarna l-pjan fejn jidħlu l-iskejjel illi qed nilqgħu l-applikazzjoni tal-skola sajf illi aħna qed ngħidu illi ħatiftaħ fl-ewwel ta' Lulju illi ġej. Owen Bonnici żidiet li ħajkun qed jagħti aktar informazzjoni dwar dan kif toqrob id-data tal-ftuħ ta' skola sajf. Dan sabiex tiġi analizzata fiex tkun wasset is-sitwazzjoni marbuta mal-coronavirus f'pajjiżna. Intant qed tikber ir-rabja ta' diversi studenti fil-livell postsekondarju u terzjarju. Dan għaliex istudenti li huma impjegati fuq bażi part-time u waqfu mix-xogħol mhux se jkunu eliġibbli għall għajnuna ta' 500 euro mill-gvern minħabba li kull xahar jirċievu l-istipendju. Diversi studenti li tkellmu ma' Net News qalulna li spiċċaw f'pożizzjoni fejn ikollhom jażlu jekk jieħdux l-istipendju jew is-suppliment tal-gvern, speċjalment meta hawn ħafna studenti li jaħdmu part-time u li għalihom mhux għażla iżda neċessità illi jaħdmu. Mistoqsi minn dan l-istazzjon dwar din il-kwistjoni, il-Ministru tal-Edukazzjoni qal biss li qed janalizza din is-sitwazzjoni. Qiegħed nanalizza s-sitwazzjoni u bdejt nikkonsulta, tkellimt ma' numru ta' qdiet tal-istudenti u qed nagħmel konsultazzjonijiet ulterjuri bilan illi tinstab soluzzjoni fil-jiem li ġejjin. Matul din il-konferenza tal-aħbarijiet ġimnieti sit elettroniku ġdid teleskola.mt li jinkludi fih diversi riżorsi edukattivi għal studenti ta' kull età. Minħabba l-fatt li bħalissa l-iskejl jinsabu temporanjament magħluqin minħabba t-tixrid tal-coronavirus, dan is-sit se joffri għajnuna addizzjonali lill-istudenti sabiex jibqgħu għaddejjin bl-edukazzjoni tagħhom minn ġewwa darhom. F'dan is-sit elettroniku se jkun hemm ammont kbir ta' riżorsi edukattivi aċċessibbli għal kulħadd, forma ta' lezzjonijiet għal kull suġġett. L-iskejl se jkun qed jiftħu mill-ġdid il-bibien tagħhom f'Settembru li ġej.